Inkomplu għaddejjin b'xift minn ħaġa għall-oħra u letteralment illum kulħadd jipprova jidher aħjar, speċjalment f'din il-temperatura li qegħdin ngħixu fiha jidher biċċar illi xella alarmu, allura aħna għandna lil Matteus Grasso illi bit-bissima tiegħu jagħmel l-affarijiet diffiċli naqra aħjar. Dal-aħħar kont qed insegwi l-Facebook u kellek vera klip tajba fejn kienet fuq l-istress u kell qabbilt l-istress ma niftakarx barxi, jekkux l-istress u strain. Jidħol ħafna affarijiet, jidħol naħseb kienet stress, fat loss u forsi rqat, forsi relatati ħafna. Le, il-mod kif il-ġisem jiflaħ u anka bħala persuni nistgħu nifilħu għal ċertu peace il ma jiġix stressanti imma jservi ta' ġid. U vera kienet hekk profonda. Ħammissuha naqra dik illum ukoll. Għaliex? Għax bażikament meta inti sabu iġġebbed ħafna l-exercise li tagħmel, mela min jgħidlek isma' ħjar nagħmel sija u nofs minflok ma nagħmel nofsija. Sewwa. Tajjeb, ir-raġunament jgħidlek iktar ma nagħmel iktar ħanonqos, jew iktar ħanagħmel progress. Però fejn jidħol il-qasam tagħna ta' fat loss, alright, u aħna qisu qed nużaw it-training, kif nużaw il-kelma nużaw biex jgħinna għal-ħajja, ġifieri għax aħna maħniex professjonisti, illi aħna ħamorru għas-session jew atleti, bat noqgħod nistrieħ u għand il-maser, irdu ngħixu, jekk nistgħu ngħidu hekk. Allura sabu illi idealment nagħmlu nofsija intensiva, għax jekk dik in-nofsija inżiduha, tajjeb, ġifieri jekk aħna nagħmlu minflok nofsija intensiva, nippruvaw nitasru biex nagħmlu 3 kwarti siegħa. Sewwa. Sabu li hemm iktar effetti negattivi milli pożittivi, ironikament. Jiġifieri min bħalissa jgħidlek għax isma' jiena biex nagħmel nofsija ukoll qed naqta' minn hemm jew qed jiġrili hekk jew ħaġa oħra, però jgħidlek ħa nipprova nagħmel sports ħaw nagħmel 3 kwarti jew siegħa. Dak qed ħajjagħmel ħażin. Mhux għax ħażin, però għall-iskopijiet tagħna kemm ta' fat loss u kemm ta' biex nibqgħu ngħixu sura ta' nies inħossuna tajjeb, issa niċċarġaw il-battery, alright? Idealment nagħmlu nofsija intensiva għax tkun ħafna aħjar milli nagħmlu sija u forsi daqsxejn inqas intensiva. Għax fost l-oħrajn, ħanġib eżempju konkret. Sabu li jekk indumu sija jew aktar, inżidu aktar il-ġuħ. Mela inti qed tmur training biex tikkumpensa li kellek il-tlejliet. Tajjeb, u bad tispiċċa xorta ftaħt l-aptit iktar minn qatt qabel. Min jagħmel dak it-training nofsija intensiv jgħidulek huma stess illi wara bil-kemm ikollha ftit niekol. U mhux qed ngħidu li tajjeb li ma tikolx ta'. Però qed ngħidu kemm hu tajjeb dawk l-irkejjen il-vojt nsodduhom. Number 1. Imma kif ħansodduhom? Insodduhom għax dak tip ta' training inaqqaslek dak li jgħidulu il-hunger hormones. Ġifieri dawk il-hormones li għatu sinjal lil Ġifieri inti tgħidli illi nista' nitħarreġ u naqta' l-ġuħ. Sa ċertu punt iva. Ġifieri anke fil-World Cup li għaddiet, għara kemmi tajba, kien hemm tim tal-Alġerija illi dawn għall-inqas milli qalu huma stess, kienu waqt ir-Ramadan u ma kielu u ma xorbu xejn. U xorta kienu kapaċi. Jabu l-World Cup, ġifieri kienu marru vera tajjeb. Issa, mhux qed ngħidu hekk illi aħna suppost ma niklu xejn u nitrenjaw, però li qed ngħidu huwa illi anke meta dawn l-istess nies kienu intervistati, jgħidulek qabel il-logħba bl-ansjetà u bl-istress kienet ftit nikol kull memm bil-ġuħ li kelli. Normali di. Kull wieħed minna ġifieri anke minn mhux atleta u jkun għaddej minn perjodu naqra stressanti. Hemm nitnejja, hemm min jiftaħ iktar l-aptit. Ejja, u hemm min jaraqlu l-istonku jgħidlek. Interessanti. Jiena ma nafx għalfejn ikoll l-ewwel parti li l-istonku jingħalaq u ma nkunx irid niekol imma mbagħad. Ma lej filgħaxija naħseb tiftaħ l-aptit. Niftaħ l-aptit. Nikol daqs familja sieħa. Eżaġerazzjoni ġi, kilo ħaġin li kiltu. U hemmhekk ma x'iddefja ħafna, imma again, kilo ħaġin kiltu għax kien qiegħed hemmhekk ġan. Kieku inti minn qabel pereżempju qed tisma' jiena jekk ħammur x'imkien għax naf x'nista' niġrili u x'naf x'nista' nagħmel, ħammur dak il-post minflok dak il-post. Jew hekk qiegħed id-dar, tajjeb, ħanara li jiena sajjart 200 gramma għax hekk ħansajjar kilo, ħaniklu kilo. U bl-istress u blejja dak il-kilo niklu. Tiżvoga fih Tiżvoga fih. Jibda ikollok dawn l-elementi kollha, tibda ittemu tajjeb. Imbagħad tibda tħossok aħjar, mela ħatibqa' tiekol. Apparti minn hekk tiżvoga, ġieli anke biqqas tkun taf x'inti tiekol. U mbagħad niġi għal punt u ngħid l-aħħar ftit ħanaħliha. U l-kumdità hija kollox, ġifieri dak jaqa' taħt il-kategorija ta' komdu. Sewwa. Laqgħet imerini, laqgħet niġġieled miegħu, qed jinżilli tajjeb. Eżatt. L-ironija hija li meta nieklu anke n-nifs jiġi aħjar, Iva. għax il-ġisem kif jinbidel. Tħossok li qed tieħu n-nifs iktar bil-kalma, Eżatt. allura huwa l-inkjat. U l-logħba mhijiex ta' le, jekk jiena naf li l-ikel żejjed iħaxxinni,
nevitaħ kompletament u noqgħod kif qiegħed inti bidem marbuta u ngħid li għal kollox. Li rridu nagħmlu ġan insibu alternattivi. U meta aħna dak l-exercise nagħmluh nofsija intensiva minn floksija jew aktar, ħankunu qed impattu għal dawn l-effetti l-ħżiena illi aħna semmejnihom diġà. L-istress, il-ġuħ żejjed, l-aptit żejjed, dak li rokna vojta, u sabu wkoll illi aħna meta rridu, normalment bla ma rridu anzi, meta nofsija tkun vera intensiva, int ħad tixrob daqsxejn ilma mhux ħażin. Emmi għalek ġiri nagħmel si jaqasni hu boq ilma jien. Imma jekk l-exercise ikun vera intensiv, int ħad tixrob bil-fors. Bil-fors. U dak l-istess xorb jgħinek biex inti tnaqqas mill-aptit tal-ikel ukoll. Ara kemm huma jibdew ġejjin flimkien. Mela l-ilma huwa wieħed mill-logħba. Parti mill-puzzle. Dik number one. Number two psikoloġikament, il-laħwa biex immur training, irrid nagħmel eżempju sija fi traffic. Nagħmel sija jew sija u nofs session, sija oħra fi traffic biex immur lura. Psikoloġikament diġà tajt qalbek kważi. Alright, skont fiex int mur ta' ġifieri. Dik importanti wkoll. Imma vera, ġifieri. Imma hija sitwazzjoni reali. Ġifieri jiena għalhekk. Mhux kulħadd taffettwaħ l-istess, ta' ġifieri niftakar sa ftit ta' żmien ilu kont nivvjaġġa kull filgħodu minn sa sena ilu minn Marsa Xlok għal Birkirkara biex nitħarreġ fi trek Birkirkara. U konna mela kull filgħodu. Ġifieri kienet kont nisma' l-breakfast show u nasalu nħossni tajjeb. Riċentament, għax ovvjament jinbidel ix-xogħol ħaġa oħra, li kieku għandi dik id-distanza, kieku ma nibqax ma nagħmilix. Nafx inti tajb. Għax m'għandi nofsija u għaddej u Ekku, ir-realtà tinbidel u m'hemmx ħaġa waħda li taħdem tajba. L-Ingliżi għandhom saying mhux se ngħidu bleża ta' x'ħanħawtu. Imma bażikament illi inti hemm 1000 metodu kif tqaxxar il-qattus, mhux bil-fors metodu wieħed. Ħaġa vera tad-dak. Vera? Imma vera tajjeb. There are 1000 ways to xi ħaġa hekk imma mhix wax jew xi ħaġa. Allura ħja ma ngħid xejn. Anyway, mela kien hemm xi vett. Ma nafx qed tiġin l-aħħar biċċa u qed jiġuni xejv ġo moħħi, nispera li. Malax, aħjar ma mmurru xem. Anyway, issa l-importanti li inti ssib xi ħaġa li toqgħod għalik. Mela jekk ir-realtà tiegħi illum insiba komda li nagħmel ABC. Però imbagħad sitt xhur wara dik ir-realtà nbidlet, jiena ħa nagħmel X, Y and Z. L-importanti illi dak li qed nagħmlu b'mod intensiv. Imma qed nagħmlu wkoll f'qasir ħin idealment. Issa again aħna qed nitkellmu. Qasir żmien f'liema sens. F'qasir ħin fis-sens li ngħidu għamilt nofsija fuq sija u nofs. Tajjeb dik importanti ħafna. Għaliex qed ngħidu hekk? Għax aħna maħniex atleti, mhux qed niternjaw għall-futbol. Ġifieri min forsi. Ġifieri aħna ma rridux inżidu l-istamina tagħna, ma rridux inżidu n-nifs tagħna. Normalment il-maġġoranza tagħna jinpoġġuha hekk. Nagħmlu l-eżerċizzju biex nitilfu x-xaħam, biex nittownjaw u biex inħossuna ħafna ħjar matul il-ġurnata. Fosthom anke fis-self-esteem għax intejbu kif qed nidru, is-sizes tagħna. Jaffettwa x-xogħol li nagħmlu. X-xogħol li nagħmlu. Konċentrazzjoni tagħna. M'hawnx bħalek. Żvantaġġ ieħor ta' exercise fit-tul tal-ħin huwa illi flok ma jiċċarġjalna l-betri ġan jidrenja lilna iktar. Ġifieri kemm nisimgħu stejjer ta' nies jagħmlek sija u nofs ma kelli qed nagħmel xejn. Ejwa. Literalment mort id-dar norqod. Fett li nagħmel dil-magna l-ġdida u straħalbitni. Affarijiet reali. Bil-kontra, sabu li meta nagħmlu nofsija intensiva, iċċarġajna l-betri u għalhekk jiena nissuġġerixxi min għandu l-lussu li jagħmel l-exercise daw il-ħaġa fil-ħodu, dak huwa l-aħjar ħin għax inti ċarġajt il-mobile fil-ħodu servik ġurnata, all right? Jibqa' jagħmilha għax dak ħajjejnek mhux biss inti kif tħossok kif qed nitkellmu, imma ħajaffettwak kemm tiekol. Ironikament, għax ara s-psikoloġija kemm tilab ġan, x'tiekol. Illi għax inti taf li state fil-ħodu, u ġismek qed jaħdem ċertu mod, tgħid jiena mhux ħanbella l-ġank, għax wara naf kif inħossni ħruq ta' stonku dardi. Inħossni tant tajjeb. Jew hemm min jgħidlek jiena kont nieħu eżempju pakkett sigaret kuljum. Minn mindu bdejt training naqqastu għal nofs. Tgħid li tajjeb nofs pakkett sigaret ngħidlek. Le, ovvja li le. Le, imma ara xi frankajtlu l-pulmun inti. Eżatt. U sabu illi l-aħjar idea hija li nagħmlu nofsija u nofsija gas down sura ta' nies. U imbagħad ikun hemm min ġan biex inżidlek biċ-ċoħra illi joqgħod jossussjona ruħu fuq id-dettalji żgħar. Bħal? Mela pereżempju, it-tabib isibilna l-kolesterol qoli. U jitlu fuq l-internet jgħidulek, ħanara daqsxejn li ma ikel fih il-kolesterol qoli ħallina nevitaħ. U mattihom l-ebda tort għax anke tal-im antik hekk kien jgħidilna illi jekk inti għandek il-kolesterol mela evita li kelli fih il-kolesterol. Fosthom il-famuż bajt, dal-bajt jitqies bħala superfood.
tant fih vitamini, minerali u ġid. Il-bajt huwa meat, ġifieri, it's a meat bl-Ingliż, u dal-meat dejjem jinbidel. Ġifieri hawn min jgħidlek il-bajt tajjeb għall-enerġija, l-proteini u anka fih karboidrati tajbin. Mbagħad għandek jgħaddi ċertu żmien, jgħaddu 10 snin pereżempju, tisma' illi jekk ħadd ikol il-bajt ħadd ħameġ il-fwiet, taf kemm fih kolesterol, mill-banda l-oħra, dal-aħħar smajt illi il-bajt huwa ħansejħulu hekk xaħam nadif ukoll. Sa daw ma kollha teoriji li jduru u li ssejba fuq l-internet. U x-xjenza tevolvi. Ġifieri dak li kienu jemnu qabel, fil-fatt illum il-ġurnata hemm anke guidelines tal-Amerikani, the American Guidelines for Nutrition xi ħaġa kisimhom din hija awtorità ta' nutrition fl-Amerika, illi ħarġet statement biktar mod ċar illi mhux il-kolesterol tal-ikel li qabad il-kolesterol fid-demm, però huma għażliet ta' lifestyle ħżiena fosthom illi aħna noqogħdu nibżgħu mill-bajt illi ħajqabbadna l-kolesterol. Sewwa. Ejja ma nitkellmux fuq min diġà għandu l-kolesterol, għax hemm bagħad dak huwa lok ta' dietitian u ta' tabib illi jgwidana. Però għalina l-poplu ġenerali illi forsi sal-lum m'għandniex kolesterol bħala problema, għax niklu l-bajt mhux se jqabbadna l-kolesterol. Mela xiġri jkun hemm min joqgħod jgħid ma doffi tal-ħnien għax biża' jekk nieħu l-bajt ħajaqbadni. Imma mbagħad li nqogħdu nieħdu pereżempju l-burgers u l-junk food illi verament sabu li qabbad il-kolesterol dak right. Għax daka qatt ma tallimni li ħajqabbad il-kolesterol. Allura għala rinonija, illi aħna nossessjonaw ruħna jekk bil-lenti ma doffi. U ma narawx the bigger picture. The bigger picture biex inti anka tbaxxi l-kolesterol u tbaxxi anka riskju ta' diabete fost oħrajn. Mhuwiex li tossosjana fuq kull biċċa item żgħir li tiekol. Imma li inti tara li qed tagħmel dak l-exercise nofsi għas-sura ta' nies b'mod regolari tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa mill-inqas. Illi aħna nixorbu aktar ilma, ħalli anka ċertu problemi mediċi imbagħad tajjeb. U kif ukoll illi nagħmlu għażliet aħjar minn oħrajn. Ġifieri m'hemmx affarijiet illi nsibuhom mingħand tal-grocer biex niftehmu illi ma li ħadthom daw qatluni, għax dawk ma jistgħux jinbiegħu. Ejja npoġġuha kif hekk. Jiġifieri let's focus. Imma hemm, imma tajjeb ngħidu wkoll. Imma meta tmur tixtri mant il-grocery u supermarket, tista' tagħżel ukoll u tagħżel bil-għaqal. Ġifieri. U nerġa' ngħid ukoll. Għax hemm prodotti li ma' żmien, sajna fuq da suġġett ħossni għandi niġġieled għalih għaliex letteralment tweġġani li naf li hemm prodotti illi jikkonsmawhom ħafna jista' kuljum għaliex il-mezzi, għax dik is-sabiħa, il-mezzi tagħhom semmek iwasluhom. U allura jkollhom jieħdu pereżempju ngħidha, jkollhom jixtru l-lunch meat pereżempju, illi jagħmel danni kbar. U xorta waħda l-gvernijiet ma jimbarrawx milli wieħed hija mbagħad kwistjoni ta' jitma' dan lis-soċjetà tiegħu. Ekku, ġifieri jiena ħobb inġibhom dal-eżempju għax ħafna jistaqsuni l-istess ħaġa, ma kif l-aħjar ikel huwa l-iktar għoli? Għax huwa naturali, għax ma nistax tagħmluh bil-bassa, ma tistax inti tipproduċi għal mod tal-kelma jien naf 5 tunnellati brokkli. Jekk dawn mhux se jkunu, fimt kif inhi ma jkollokx leli għal 5 tunnellati brokkli, jiġifieri il-logħba hija. U l-prezz tagħhom għalhekk huwa ogħla, mbagħad jiġifieri anke meta qed nitkellmu fuq il-bajt, għandek il-bajt organiku. Ta' minn nappella hawnhekk xi ħaġa ħaniddefja totalment huwa illi jekk ikollna l-għażla tal-liema bajt ħanażlu, dak li huwa organiku meta niftħuh l-isfar tal-bajda ikun oranġo. Eżatti. Jiġifieri dak huwa l-aħjar l-iktar riħed sustanzjuż li nistgħu nieħdu. Sfortunatament ma tantx tara bajt li huwa oranġo. Nistgħu għandek it-tiġiġa x'kienet qed tiġi mitmuha. Fejn kienet miżmuma. Fejn kienet miżmuma. U r-razza wkoll li tagħmel dak kollu. Nisperaw li r-razza tiegħek tieħu ħsiebha kif qed jgħidlek Matteus Grassa għaliex wara kollox maħniex tiġiġ u allura mhux kull ma jitimgħuna rridu nibilgħuh. U grazzi għal nies bħal Matteus nistgħu nbidlu meta rridu aħna it-triq tagħna. Fidejkom biex tagħmluha. Grazzi Matteus u nkompli nsegwih anke fuq il-Facebook għaliex anke l min mhux konxju jew min ma jinteressax l-isport tappella għalih. Proset ta' dan. Grazzi ħafna. Kemm inti dilettant tal-ġimgħa kbira, tar-Randan? Joġobni bħala żmien ta' devozzjoni, dik ċertu sens ta' isek tiltaqa' naqra miegħek innifsek, toġobni ħafna. Taffettwak ukoll bħal kulħadd jiġifieri. Dik li tajt anke tisma' ċertu diski pereżempju tajt li. Malta għandna diversi bliet u rħula li jiddominaw, pereżempju meta semmi żejtun, Bormla, daw huma postijiet li l-ġimgħa kbira hekk qiegħda tħossa fil-kultura. Fil-fatt ħankun qegħdin niltaqgħu ma' Ġuda
Taf fejn kien joqgħod Ġuda? Ħana rekku xawwara. Le, wara le, ma